Fil-Knisja ta' Kristu Refra ħal-ġdid ingħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru għas-Saħħa u Tabib Vincent Mowran. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Prega, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Speaker Angelo Farrugia ingħaqdu mal-qraba tat-Tabib Mowran għal quddiesa preżenti Katavere, flimkien ma' politiċi u persuni li tul il-karriera politika twila ħadmu ħafna mill-qrib miegħu. Hekk kif it-tebut bil-katavru ta' Mowran wasal fi pjazza ta' Raħal Ġdid, il-ġemma miġbura fuq it-tsuntir selmitlu b'ċabċiba twila buħut minnhom li x'aktarx fejjaqtu l-ħajtu deru emozzjonati. Fl-omelija Dun Ġesmond Manicolo tenna li qalb Mowran kienet imżejna b'ħafna mħabba profonda għal fqir għal marit u għal batut fejn hu dejjem ra kif poġġi lil marit qabel kollox. Sejjed pereżempju li nqabblu ħafna imħabba profonda għal fqir, għal marit u għal batut. Is-saċerdot żied jgħid li Mowran kellu żewġ virtujiet importanti, l-umiltà u l-ħlewwa. U Vince żewweġ il-mediċina ma' dik imħabba għal fqir u batut. Il-mediċina u l-marit kienu ħajta. Dun Manicolo faħħar il-ħajja politika tat-Tabib Mowran u stqarr li dejjem kellu x-xewqa għal soċjetà aktar ġusta u dinja mill-isbaħ. Iżda ma tistax ma tapprezzax is-sagrifiċċju u l-impenn tal-persuna fil-politika għal ġħabba. It-Tabib Mowran miet fl-età ta' 86 sena fejn sa sentejn ilu kien għadu ta' servizz għall pazjenti tiegħu. It-Tabib Mowran mhux biss ħalla vojtu tieqa' fil-qalb u l-ħajja tal-qraba tiegħu, iżda wkoll fil-qalb tal-għexieren ta' nies li hu b'tant dedikazzjoni u sagrifiċċju għen. Grazzi ħafna ta' dak kollu li għamil magħna u mal-familja tiegħi u mal-poplu ta' Malta kollu. Grazzi tal-li għamilt mal-Maltin u l-Awċin kollha. Tant kien maħbub u kulħadd għadu jħobbu jibqgħu jħobbu għax għamel ħafna karità ma' dak li kienu kollhom. Qatt ma ħadd li solt, kien karitattiv ħafna u raġel fuq l-irġiel. Tlifnieh, bil-kbir tlifnieh. Nirringrazzjawh tal-ġid li jagħmel meta kien ħaj. X'ċansu ma kellux kollu la blu, la aħmar, la isfar xejn. Kull ma kien jara huwa qudiemu l-pazjent, kien jara l-bniedem, kien jara dak ix-xi ħaġa illi ħafna nies fil-politika ma jarawhiex. Għadem ħafna dispjaċini ħafna għax vera kien raġel tfagħib ħafna, jgħin ħafna nies kienu immaħbub ma' kulħadd kien jaħobb. Vincent Mowran ingħaqad fil-Partit Laburista fl-1948 u serva fatta karigi fil-partit u ġie elett għall-ewwel darba fil-Parlament fl-1962 u baqa' jservi sal-1996 wara li ġie elett f'7 elezzjonijiet ġenerali. Huwa nħatar Ministru għas-Saħħa fl-1976 u baqa' responsabbli għall-qasam sal-1987. Huwa jibqa' nfakkar għas-servizz tas-saħħa kif nafuh illum l-estensjoni tal-isptar Salluqa u għall-bini tal-isptar Karin Grek li inċidentalment ħal aħħar nifsijiet ta' ħajtu f'dan l-isptar.